L-klijenti tagħna issa qabdet il-palettuna, jew bl-Ingliż shoveler. Forsi ġilli nużaw l-espressjoni qisu papru biex nirreferu għal persuna li tkun xi ftit jew wisq ċaflanga. Iżda, jekk ikollok ix-xorti tosserva palettuna, waħda mill-ispeċi ta' papri slavaġ li jżuru xtutna, taf tbiddel l-idea. Din l-ispeċi partikolari hija eleganti ferm, mhux biss minħabba l-ilwien li bihom imżejna, iżda anke għal forma eleganti u l-attitudni svelta tagħha. Il-forma u d-daqs tal-muntqar huma l-oriġini ewlenija ta' isem il-palettuna, mhux biss fil-lingwa Maltija. Grazzi lill-Laron għal dan ir-ritratt sabiħ li tagħna, issa jiena hawnhekk kont qiegħda nosserva naqra sablu daw it-tnejn. Nika u Karlo, wow, Ma kont qed tajjarni papru u ċaflanga. Le mhux lilek kont qed Ma jekk wiċċi mal-ħajt ma nafx kont qed tagħmel. Le, mhux li ma tarax, hemmhekk kif int isek ċinju. Bil-grazzja li qed waħħal il-fjuri mhux hekk imma. Issa waħħali li nnifsi mal-ħajt, tara ma dawn l-annimali kollha li għandna. Isma' u wara kollox dil-papra għedna li hija eleganti fil-imġibata. Ma ħalib għanżoblu eleganti u ma tgħidu li ċaflanga ngħidilhom thank you. Wow, hemmhekk qegħdin twaħħlu waħda. Xi kemm waħħaltu s'issa? M'għandekx idea. 50, Naħseb vera. Kif jimbela fuq ħajt. Ġifieri kellkom raġuni. Ħafna ma' xulxin ukoll biex noħolqu l-effett ta' bukkett. Ma li ħanamlu ħankunu qegħdin nimxu issa ġej qisu forma ta' sajjetta u nifqu sa fejn tiġi mbagħad l-amara biex ma nibqgħux nisin taħt l-amara bihom. Issa mela ħanibda minn hemmhekk għalija sewa li ma nifhem xejn. Ġifieri qabel ma tibda proġettek nimmaġina li tittamel speċi ta' pjan tax disin trid toħloq bihom. U hemm ħafna disinni li tista' toħloq. Stajt forti għamilt qisu ser, pereżempju. Iva, tista' tagħmel pereżempju kolonni bihom. Ikunu dritti u dejjem toħloq il-kolonni tal-fjuri. Tista' tagħmel pereżempju forma ta' bizzilla. Ġifieri inti aħna ngħidula mandala. Dak li jkun id-disin vera elaborat u inti tużaħ u toħol u tiġi issa tvalja imlibsa, imma tkun kollha tal-fjuri tal-karti. Issa, jekk qed tinnota, il-kuluri qegħdin ukoll ivarjaw. Issa jien vera ma nimmaġinax pereżempju roża mal-oranġu, imma l-effett ħireġ vera sabiħ. L-effett tagħhom joħroġ. Issa li għandu. Eżatt, u l-idea hi ridna mmorru bil-fjuri għalkemm il-ħajt huwa kemm modern, bil-fjuri ridna mmorru retro style. Issa kemm inti twilidna fis-sebgħinijiet. Jiena għext ma dat tip ta' kuluri fuq il-wallpaper, fuq is-sufan, fuq it-twapet, fuq is-sodda, ġifieri dawn li qed iġibuli memorji. Taf jadek kif xiftilna l-affarijiet tagħna kollha. Fid-disajnijiet, twilidna fid-disajnijiet u kien hemm dak-kuluri. Le, ma tmurx. L-idea hi li inti meta tkun qed toħloq l-ispazju tad-dar tiegħek toħolqu b'mod personali. Ekku. Ġifieri inti meta tkun qed tagħmel id-disin ta' kif trid toħloq l-ewwel ħaġa li tagħmel aħna ngħidulhom mood boards. Ġifieri inti taqbad l-istampi kollha li jogħġbuk li ssib fuq il-magazines, li ssib online, etc. U tagħmilhom fuq din linja, fuq din il-board, tista' tkun injam, tista' tkun karta, u tpoġġi daw ir-ritratti kollha flimkien. U minnhom tibda tiġbor kuluri li lilek jogħġbuk. Issa jista' jkunu kuluri kontrastanti. Pereżempju, inti semmejt l-oranġ jew ir-roża. Fil-fatt, kien hemm żmien fejn kienu moda ħafna flimkien. U din il-ħaġa għalija, hawnhekk qegħdin nagħmluha fl-istudju, jekk kelli nagħmilha ġoddar, li ħaġġib li memorji sbieħ tfuliti. Ġifieri meta qegħdin nitkellmu fuq element personali ta' kif ħanżejnu d-dar, huwa importanti li dejjem inżommu f'moħħna mhux biss dak li rridu u dak li ħadd ieħor jsejdilna li nistgħu nagħmlu, imma wkoll infittxu naqra fina nfusna fl-esperjenzi tagħna u nippruvaw niġbru dak l-affarijiet l-iktar li jogħġbuna fit-trobbija tagħna u inżommuhom bħala memorja. Kemm qed jgħid affarijiet sbieħ. Li kieku kelli nagħmilha jien pereżempju għalija jiena nuża r-roża ċar u l-abjad. Jien personali. U inti Nikol kieku kellek tagħmilha dik. Naħseb il-blu nħotti. Inti tħobb il-blu. U vjola, ndaħħal il-kulur. Qed tara jiġifieri tlieta min-nies
Bitlet opinjonijiet differenti u l-ħajt kien jieħu dera kompletament differenti kif huwa minni hekk. X'tagħmel? Issa jiena ħajkolli mmur ħdej Gwen. Erġajt. Wetta li ħammur u ma rridx immur tard. Fardal sejja? Le, ma Gwen dejjem nħobb immur biġlek jiena Fejn kif tkun biġlek? pulita, ma nafx ħammur Mela il-fitxu. murfiċu, ħanaddi minn warajk tistenni, jiena. għaddi, ħatoqgħod tistenni Gwen, miskina, u Nikol se tkompli tagħmlilna il-ħajt tagħna u tkompli twaħħal ftit minn daw il-fjuri. Aħna sa dan it-tant ħamorru fej Gwen għax Gwen għaddietu u diġà lesta bil-parir tagħha. Carlo! Aw, sorry, Gwen, ma meta niġi biex nitaqam jekk irrid inkun iktar preżentabbli milli nkun qed nisbuħ. Mela, ma nafx kellek preparat illum, imma għandi problema żgħira. Kelli ftit mistednin id-dar u baqali ħafna ħaxix molli. Ma għamiltu kontorn u ħadd ma kielu. U allura bqajt dan il-ħafna babli għax kielu ħafna diġà ikel il-platti kollha ta' qabel. Allura bqajt dan il-ħaxix. Inti tista' tini pariex nista' nagħmel bih dal-ħaxix. Mela Carlo, hemm ħafna x'tagħmel ta' m'għandekx għalfejn tinkwieta. Li tista' tagħmel, pereżempju, tista' tagħmel soppa tafferx kollox u tagħmel soppa. Alright, tajba d-dieta di. Tajba d-dieta, eżatt, ġifieri għal min jagħmel id-dieta tajba. Jiena dejjem bid-dieta. Tajjeb. Tista' tagħmel soppa jew inkella tista' tagħmel pulpetti dawk ukoll tad-dieta, healthy. Okej, pulpetti mingħajr iż-żejt, ma nimmaġina le. Well, tista' taqlihom jew tista' taħmihom. Alright. Imma ġifieri ma jimpurtax billi naqluhom naqra ftit ma jimpurtax. Imma jiena llum mhux ħanagħmel xejn minn dan, ħanagħmel vegetable bake. Di forsi naqra differenti. Jiġifieri naqra idea jiena l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi soppa, imma għal dan żmien soppa ma tantx tmur għax sħana bħalissa. Vera, dik raġun. Iġifieri din il-vegetable bake għadni ħanoħorġa mill-forn għax jiena ddeċidejt. Armata llum? Għax jiena meta tkun qed tkellimni noqgħod nagħti każ xi tgħidli. Hawnni oqgħod attent għax jaħraq il-dish. Issa nħalluha tibrid u mbagħad induqu, okej Carlo? In-nies m'għandhomx għalfejn jarana qed nikluha, ġifieri. Aħna l-importanti li nħajruhom u li jkunu jafu li jibdaw l-affarijiet jistgħu jagħmlu affarijiet oħra. Issa ħanejlek x'għamilt. Mela għal din ir-riċetta Carlo l-ingredjenti li użajt huma dawn. 200 gram yogurt Grek. Senna, għax Grek. Għax Grek. Alright, le, għax jista' jkun talija ma nafx, imma alright, il-yogurt Grek Għax yogurt nagħmluh Grek. ġo riċetta tajjeb. Mbagħad bajda waħda, ftit ġobon cheddar, bżarru melħ importanti, u ftit ħaxix issa dan għaw min jixtrih ikun diġà mqatta tal-friża, jew inkella għaw min iqattaw ikun il-frisk. Importanti li jkun moll. Fil-kasti jgħadġa li jeska minn qatta. Eżatt. Menx għalfejn nafġu. Le, importanti li ma tafġux għax tiġina soppa. Ma nibqawx namlu vegetable bake, tiġina vegetable soppa bake. Mbagħad ed nieħġu dan ir-reċipjent u tfajnieh fil-forn għal nofsija fuq 180 grad Celsius. Tajjeb. Sewwa? Alright. U ġiet xi ħaġa jekk nistgħu nagħruhom. Jiena tħajjarni ħafna, qed joġobni il-fatt li użajt il-ġobon u li użajt il-yogurt. Il-yogurt Taljan. Le, f'dal-każ Grika, mele? Għax jibbilanċaw li xulxin. Ekku, eżatt. U ukoll din hija tajba għax kif għadna aħna nagħtu ħafna idea differenti ta' ftit ingredjenti. Imma ingredjenti li jkun fadallek. Jiġifieri dawn l-ingredjenti ġobon. Bajda, ħaxix molli f'dal-każ li tiġa jkollhom u yogurt Grek kulħadd ikollu. Jiġifieri hija tajba wkoll għax l-ingredjenti li ssib id-dar. Tajjeb. Issa, jien ħajkolli nħallik għax ġaqet nisma' l-Valeri tajjeb minn wara għax bħalissa qegħdin narmaw ftit anke l-istudio u ma nixtieqx nħalli n-nies waħedhom. Ħanħallik talaq ir-rokna tiegħek, nerġgħu nitgħu darba oħra jew tippreferi le? U li fil-każ ngħidu l-Valeri tiġi id-darba li jmiss tajjeb. Okay. Alright.
Mela ħbieb, dik kienet ir-riċetta tal-lum li għamilt jiena u bħal dejjem kif ngħidilkom, sajjar u taħlix. Brava Gwen, passoltu, bravo Carlo wkoll għax inkella jieħu għalih. Thank you very much. Wasal, wasal. Kemm tħaffef fejn trid? Nikollu. Ta' min hekk sewa xira u mhux intant jiena nixtieq inlaqakom mal-mistiedna tiegħi li jmiss li jiena ltqajt magħha fuq il-medja soċjali propju meta kont qed nara xi stories li kienet qiegħda tella. Fil-fatt nixtieq nilqa' miegħi lil Kelly Pizzani li hija freelance content creator u nirringrazzjak ħafna Kelly tal-li lqajt l-istedina tiegħi li tiġi hawnhekk tiddiskuti propju dak illi tagħmel inti. U dak illi tagħmel inti huwa illi adattajt mod ta' kif tilbes b'mod sostenibbli ħafna. Il-kunċett ta' thrifting u hekk. Eżatti, grazzi inti tal-istedina. Iva, thrifting ilu parti minn ħajti totalment ħajti kollha, fil-verità, għax bdejt meta kont vera żgħira kien jieħdu il-mama u l-papa u iktar ma kbirt iktar sar parti vera faċli. Issa jiena tlek thrifting u forse qegħdin jgħidu ma x'inhi dil-kelma. Fil-fatt jiena wkoll konna qed niddiskutu jekk hemmx kelma li hija bil-Malti u ma stajniex insibu kelma bil-Malti, però il-kunċett ta' thrifting huwa illi inti tuża affarijiet illi kienu ġa użati qabel jew kienu ġa maħbuba qabel. Imma fl-ambitu ta' ħwejjeġ naħseb u xek liktar. Anka mhux biss ħwejjeġ fil-verità. Anka eżatti jekk tixja second hand ġifieri diġà tkun użata mhux ħadd ieħor xorta thrifting. Jiġri mhux ħwejjeġ biss. Mhux ħwejjeġ biss. Tajjeb, mela aħna wkoll qed inħadmu hawnhekk il-kunċett. Eżatt, mela. U inti, allura kif lib tal-da kont qed tgħid li tmur mal-papa u ma ġifieri jien dejjem kienet parti minn ħajti, just meta tkun għadek żgħira xorta f'sens xorta kelli dak iż-żmien fejn kont imur nixxi mill-ħwienet bħal nies oħra ovvjament. Ħwienet second hand. Le, kont imur nixxi anke mill-ħwienet normali, ġifieri, ma ġast mal-mama u mal-papa l-ħadd kien ikun hemm karbut sale partikolari u konna mmorru kull nhar ta' ħadd. U dejjem konna mmorru d-dar b'ħafna ħwejjeġ. Mami kienet toqgħod taħsilhom, jekk ikunu xi qam qattajn toqgħod issewwihom, mbagħad kienet lejna tiegħi noqgħod nippruvhom, noqgħod noħroġ norjomla. U naħseb minn hemmhekk nibdet l-imħabba mbagħad biex nibda naqsam dil-ħajja tiegħi fuq il-medja soċjali għax l-istess essaġġ kont nagħmel ġas minn flok qed nirjom il-mama kont qed nirjom in-nies li kienu vera interessati. Sew, u inti llum tgħixek biss, jiġifieri tilbes b'dak il-mod biss. Iva, m'għadniex immur ġol. Kullimkien. Eżatti. Tkun sejra okkażjoni, sejra l-iskola jew ix-xogħol. Eżatti, dejjem. Faċli tagħmel għażla bħal din. Sakemm tidra fija ċertu bidla fis-sens għax inti meta tmur thrifting mhux bħal meta mort f'ħanut normali fejn ħadd tmur u tgħid irid insib jeans pereżempju ħassibu, jaf tmur ma ssib xejn. Jew ikollok bżonn iddur ħafna ħwienet biex issib. So hija bidla tibdija bil-mod. Tmur illum u tgħid okej, mela minn dal-ħanut ħansib hekk. Għax inti tibda tifhem imbagħad minn ċertu ħwienet issib ċertu affarijiet u ċertu ħwienet oħra ssib affarijiet oħra. Ġifieri mhux ħanejlek diffiċli jaqqas xejn, imma hemm naqra adjusting x'isir. U ma jfissirx li ħassib affarijiet tal-moda. Jiġifieri toħloq stil għalik sew qed ngħid. Eżatt, u naħseb dik l-isbaħ ħaġa jiena thrifting għeni ħafna nsib l-istil tiegħi. Għax inti mhux hemm moda, xorta tista' ssib affarijiet li hemm moda, ġifieri u tagħmilhom jew tara ċertu moda u ssib hemmhekk ħwejjeġ li isek tipo ikunu bħal dik il-moda li tkun moda dak il-ħin, imma issib l-istil tiegħek. Jew tagħmilhom xi alterations żgħar u ġibhom kompletament differenti. Inti tħid ukoll u kont qed tgħidli. Il-mami kienet ħid u għalmet lili u anke n-nanna kienet ħid, ġifieri nħossni li qed nmexxi legat fil-familja bil-ħjata ma parti minn hekk il-ħjata vera tgħinni biex il-ħwejjeġ kif qed tgħid inti jekk insib xi ħaġa li forsi ma toqgħodlix tajba ħadd tiġini tajba żgur. Allura qed inżid iċ-ċans li jiena nsib affarijiet tajbin. Jiena jmisni għamil bħalek għax in-nanna tiegħi wkoll kienet ħajjata prima fi żmienha ma vera għadni qatt ma tallimt inħid minkejja li kont impoġġi ħdejja meta kont tifla nara tħid misni nistħi fil-verità. Għaliex vera ma nafx naħseb il-biża li rrid naqbad il-magna u naddila l-ħajta u hekk. Vera. Vera, jien kont nagħllem il-ħjata wkoll. U l-istess tafx kon ngħidilhom in-nies li kienu jiġu jitgħallmu kon ngħidilhom bħalma tallimt il-karozza titgħallem il-magna tal-ħjata. Il-magna tal-ħjata f'posta tibqa'. Ma sax taħbad biha u inti x'qed tagħmel inti biss.
Vera mhux diffiċli. Sakemm tpoġġi u tibda l-ewwel darba. Ħaniprofa ta' naħseb qed ħajjarni meta nsib ċans ħaniprofa noqgħod ftit iktar kwieta u anti tijada tħid ħadet il-legati u forsi tista' tigwidani ftit wkoll. Imma mbagħad iddeċidejt li tieħu din il-prassi tiegħek dan il-metodu ġdid ta' ħajja tiegħek online ukoll għaliex għamiltek? Meta kont ġifri fis-sixth form bdejt nara nies barranin qed jaqsmu dil-ħajja tagħhom u kont Fil-fatt barra popolari ħafna ħafna Malta issa su bdiet tajjeb. Imma met kelli 17 meta bdejt nitfa', kont nitfa' fuq YouTube. U dak iż-żmien qed jekk qed jagħmilha ħadd ieħor, dawk huma kollha ħwejjeġ ġifieri thrifted. Il-ġins li bsallum, kombinazzjoni. U bdejt ngħid jekk qed jaqsam ma' ħadd ieħor, għaliex ma naqsam jiena. Malta dak iż-żmien ma kont naf bħadd li qed jagħmilha. U qed ma tistax tgħid, hemmhekk it-trench coat tara dak thrifted ukoll u kien €8. Wow, vera sabiħ. Ħafna u ġdid fjamant f'sens m'għandux ma jidirx li kien użat qabel, ġuri niddubita kemm kien użat. U insomma, bdejt li nibda naqsam hemmhekk ukoll l-libsa €2, il-basket ukoll. Għax mux ħwejjeġ biss, anka vera sbieħ u stylish ukoll. Jiġifieri inti ħadtu fuq livell differenti wkoll. Għaliex qabel forsi b'xi mod jew ieħor naħseb il-koll nagħmluha, forsi naf ġili nieħu xi ħaġa minn toħti pereżempju jew minn tal-kuġina jew xi ħaġa hekk. Jiġifieri il-koll m'hemmx affarijiet kbar biex wieħed jaddatta din il-ħaġa. U x'inhu l-valur li wieħed jaddatta stil ta' ħajja dan it-tip? Appart il-fatt li ħaġa sostenibbli ħafna li inti diġà qed tuża l-ħwejjeġ li diġà intużaw l-affarijiet biex għamluhom, rridu nżommu f'moħħna kemm jintużaw affarijiet ilma, ġifieri biex isir flok wieħed pereżempju. Jiena dejjem ngħid li s-soluzzjoni tagħna mhijiex illi nirriċiklaw propja, l-importanti li naqsu il-konsum. U aħna dak li nixtru nkunu qed inżidu l-konsum. Jiġifieri inqas ma nixtru fil-verità. Iktar aħjar jekk qed jisimgħuni l-ekonomisti mhux qed jieħdu pjaċir. Imma fil-verità l-ambjent tagħna, l-pjaneta tagħna dak li rridu nagħmlu illi fil-fatti l-iktar għażla sostenibbli tista' tagħmel meta tiġi għal ħwejjeġ huwa li tuża dak li diġà għandek. Jew almenu tibqa' tużhom. Eżatti, jew tpartathom ma' sħabek. Pereżempju sħabek jgħidulek għandi 5 flokkiet ma dinix irridhom u inti tgħid ħanara x'għandi jiena u tpartathom. U hekk inti fil-fatt hemm paġni wkoll anke fuq Facebook. Eżatti, u anke event sar ikun hemm swaps. Illi inti tieħu l-ammont ta' ħwejjeġ u tkun sa tieħu lura l-istess ammont li tkun ħadd. Tgħidek isek xtrajt imma ma xtrajtx waħda, ġifieri frankajt il-flus, u l-ħwejjeġ għadhom għaddejjin, iċ-ċirku baqa' sejjer. X'għandna nżommu f'rasna meta mmorru ġo thrift shop? Naħseb l-ewwel ħaġa jekk tmur l-ewwel darba titiżżomm f'moħħok li ma tridx tmur hemmhekk kif qedlek tgħid irrid nixtri ġakketta blu. Għax mhux ħassib, jaf issib, jaf tkun xortik tajba, ma niddubita kemm ħadd mur issib dak il-ħaġa żatti li tkun trid. Imma taf issib xi ħaġa oħra li ma jkollekx moħħok. Eżatti. Allura ma tridx tmur b'moħħok magħluq li trid issib dik il-ħaġa biss. Titmur isek with an open eye u with an open mind u tgħid alright, ħanara x'ħansib, speċjalment jekk tkun għadek tibda biex tifhem naqra kif taħdem u inti xi jogħġbok x'qed tfittex, x'ma tisma' jgħinik waħedhom jibdew joqogħdu. U nissuġġerixxi ħafna li tieħu basket komdu u tilbes komdu meta tmur għax titqalleb u titfittex. Ġieri mhux tilbes ħaġa skomda għax ħadd spiċċa tiddejjaq u titlaq u titilħin biex tara l-ħwejjeġ. Titiżżomm f'moħħok li qatt ma ħadd tmur ħassib l-istess affarijiet. Ġifieri vera tittara kull naħa, mhux biss jekk inti mara tan-nisa, tittara tal-irġiel u anke tat-tfal. Irġieli anke n-nies jaraw xi ħaġa forsi jitfgħu hemmhekk u titgerfex ma tkunx għadha. Per dak li libsa llum inti, dik il-qmis. Hija tal-irġiel. Eżatti, iva. Nħobb ħafna nixtri ħwejjeġ. U vera sabiħa. Thank you. U tixraqlek u għaxat li inti li tal-irġiel għaxaw illum il-ġurnata ħafna omos li jidru. Eżatti, fil-verità l-ħwejjeġ m'għandhomx ġeneru f'sens m'għandhomx mhumiex tal-irġiel jew tan-nisa, forsi jkun hemm ċertu pereżempju żipp li ma naħa jkun, ma fil-verità il-ħwejjeġ huma ta' kulħadd m'hemmx tal-irġiel tan-nisa. U bħal di, per eżempju, ma tlekx ma konċ forsi ħadd irrealizza, ġifieri. Anzi, u xi kultant jien stess id-dar
Najt, nixtieq li l-qmis ma toqgħodlix daqshekk miegħi pereżempju u nilbes xi waħda mill-insib tal-papa jew tal-partner tiegħi u ngħid komda sabiħa tidher cool fuq hija iktar mitluqa. Eżatt. ċajta tiegħi tkun issa di saret tiegħi. Ġifieri vera m'għandniex nibżgħu nesperimentaw u nippruvaw affarijiet ġodda. Taħseb li hija xejra li qabdet? Naħseb barra minn Malta kien ila li qabdet. Malta nħoss li minn mindu bdejt nitfa' fuq social media qabdet ħafna. U lokalment issa anka ġifieri thrift shops ġifieri mhux biss charity shops, tajjeb li ngħidu d-differenza bejniethom. Charity shops meta tmur tixtri il-ħwejġ ħajkunu irħas, meta tiġi ovvjament biex tħallasom, ma jkunux forsi daqshekk organizzati daqs ħwienet tal-ħwejġ normali. Ħafna drabi n-nies li jaħdmu fihom ikunu volontarjat u l-flus li inti qed tħallas qed imorru għal karità. Fil-waqt li thrift shops imbagħad ikunu businesses, ġifieri nies li jixtru l-ħwejjeġ jażluhom, imorru ġifieri jgħaddu mill-proċess li jridu jaħsluhom, jekk ikollhom xi ġifieri affarijiet jirranġawhom u mbagħad joħorġuhom. Ġifieri hemm proċess twil. U inti tagħmel taħlita ta' tnejn. Eżatt. Kont qed tgħidli anke l-carbut sales u ħaġa fejn issib it-teżori tiegħek. Mela dik oħra u l-carbut sales mhux biss ħwejjeġ, ikun hemm ħafna iktar. Iva. Naħseb hemmhekk. Jiena nħobb immur ukoll, għax inħobb infittex kurzitajiet anki affarijiet tad-dar jogħġbuni ħafna. U hawnhekk nagħmlu ħafna minn dawn l-oġġetti tad-dar. Kelli vera ħadd gost nitkellem miegħek, però waqt li kont qed nitkellem miegħek innotajtlek ftit l-arloġġ ukoll tiegħek għaliex fakkarni ħafna fl-arloġġ li kellha n-nanna tiegħi. Huwa xi ħaġa. Fil-fatti huwa tan-nanna. Wow. Nanna li kienet hit kombinazzjoni. Ġifieri, huwa kunċett ukoll li qed tuża xi ħaġa li kienet użata qabel u qed iġorri l-memorja sabiħa tan-nanna tiegħek miegħek kull fejn tkun. U żgur li qed tagħmilha b'gburija b'dak li qed tagħmel u li ħallit legat sabiħ fih kif għadt inti issa qed tħid ukoll toħloq dan kollu. Kelli, jalla ħafna iktar żgħażagħ jieħdu l-ispirazzjoni minn għandek li tajti li żgur. Grazzi ħafna tal-li kont magħna. Nittama li nerġa' narak matul dis-sensiela għax naħseb għandek xi idejat sbieħ li tista' tkompli taqsam magħna. Imma se jkollna nifqu hawnhekk għaliex il-ħin dejjem jiġru warajna se nifqu għal pawża qasira ta' riklami. Bqgħu magħna ħalli mbagħad naraw kif svolġa l-ħajt ta' Carlo Nicole.